telespettaturi ta' TVM2 u Lifestyle&Co. Wasal iż-żmien meta l-gżira tagħna tkun mimlija bil-kuluri u l-brigju tal-karnival. Il-festa ta' qabel ir-Randan. Wasal iż-żmien li niffangaw bil-perlini u il-prinjolata u llum ġejna nżuru ħabib tiegħi Renato Briffa u ejjew miegħi ħalli taraw sajorina. Nistabu illum fil-kċina professjonali ta' Renato Briffa. Renato huwa speċjalist tal-ħelu Malti u dak kollu li hu ħelu, hux veru. Allura illum Renato sa nagħmlu l-prinjolata. Illum huwa żmien il-karnevalu x'hekk, nagħmlu l-prinjolata u nurhom ngħidulhom kif issir. Għax din hija riċetta tradizzjonali li kien juża missierek fil-ħanut li kellkom strada zekka. Ekku. Ġifieri bħala ingredienti x'għandna hekk, Renato? Issa, il-prinjolata hija maqsuma fi tlieta. L-ewwel tibda l-aġina, tagħmilha tonda, tagħmilha ftitel bħal dawn. Ġifieri għandi l-aġina hawnhekk. L-aġina li inti għamilta. Sweet pasty. Għamilta. Maħanti għom il-riċetta taħħa. Għamilta forma ta' ċilindru. Yes. U taħmija. Tistifom dej xurxin. U taħmija. Mamula l-ewwel tagħmel l-aġina ħelwa, mbagħad tagħmel il-krema il-butter cream, mbagħad tagħmel li telli merengi jew kellha merenga, tista' tuża li trid, okej, mbagħad tibda żejjen insomma u tħallat issa ħanurhom kollox, għandna nixu step by step, ħanurhom x'iridu jagħmlu. Telespettaturi. Tajjeb, mela ħanibdew, Renato, jiena bħalissa tinqatta'. Edha tqatta' dik l-ewwel parti wara li taħmi l-aġina. Nistennaw tibret. Normalment jiena nippreparawhom tista' jkun minn ġurnata qabel. Ħalli kollox il-ħaq joqgħod u inti tqattaħhom krustini. Okej? U nitfgħuhom ġodin, ġo xi bajla insomma, eni. Meta segwu l-faxxa li qed taraw bħalissa, tkunu tistgħu taraw l-ingredjenti għall-aġina ħelwa. Issa Renato, wara li tagħmel l-aġina x'jiġri? Issa ara, ħanibdew inħaltu naħsel dejjem, ħanibdew inħaltu. Renato jagħmel il-prinjolata mod kif kien jagħmluha bl-antik u jħallat kollox bidu. Kollox għax ma tistax, peress ikollok il-krustini daqsxejn kbar, ma tistax tħallat bl-marfa. Allora inti kollok il-krema, il-butter cream, issa ħajraw għaddejja fuq l-iskrin u tħallat, tibda tħallat. Ġifieri dik hija il-butter cream. Il-butter cream, din ir-riċetta. M'għandi bżonn friġ din. U inti dejjem butir tuża mhix marġarina, Renato? Dejjem butir tuża. Butir nar aħjar. Issa jien ħanħallatha mal-gallettina. Ġifieri hawnhekk qed insegwu lil Renato jħallat il-krustini mal-butter cream. Il-butter cream għaliex hija roża, Renato? Aħna nagħmluha biex inti daqsxejn biss tkun ma tiġix dik it-tomm ħafna tal-butir. Inti kemm ftit vanilla u tajna llum tajna daqsxejn strawberry. Biex tagħmel naqra. Xi ħaġa oħra ma jimpurtax, imma l-importanti biex taqta' daqsxejn mill-butin. U tħallata issa dal-ammont li għamilt, dak għal kemm se toħroġ minnha? Mela, issa kif jaraw il-riċetta, għal dak l-ammont tar-riċetta u ħajraw l-ammont tal-krema, kollox jien użajt hawnhekk. Kollox. Kollha kemm huma. U għal benefiċċju tagħkom telespettaturi, iftakru biex tibgħatu SMS fuq 50 61 55 20 għal ċans biex terbħu din il-prinjolata li qed jagħmel issa Renato grazzi lil Carrot&Co. Issa ħanibda nitfa' l-affarijiet, l-ingredjenti. Ġifieri veru tħallat kollox flimkien. U hawnhekk għandna hemmhekk għandek il-lews. Yes. Hemmhekk għandi lews ċikkulata, pajnat, prinjol, għax jiena li hija. Prinjoli. Hekk tal-lint minn dar prinjol mhix prinjolata. Fim xi tnejlek jien. Allura nitfgħu pereżempju nibdew nitfgħu il-lews. Il-lews tista' tfgħu li kollu hawnhekk. Għandi l-lews hawnhekk u sa nitfgħu fil-prinjolata. Ikun qatta biċċi żgħar u nkaljat naturalment. Okej. Għandi ċ-ċikkolata, kolla, yes, issa ħajkollhom l-ammont miktub. Ċikkolata sewda dejjem, yes. Renato. Għandi ċ-ċirasa u l-candied peel għax dik għall-barra ħallejniha, itfa' kollox hawnhekk ukoll. Hawnhekk għandi l-konfettura u sanzira. Ċ-ċirasa, yes. U naturalment il-prinjol, il-pajnuts
Għal-ġawwa, ftit għal-ġawwa? Jider, jider għawek li jinkalrajtom. Yes, yes, jinkalrajtom ftit. U ftit ftit tamilom, għax inkella jinħarqu. Inkella l-ek dawk. Għax ta' jkun dan huwa ingredient naqra li jżiet minn. Mux naqra li, ħafna. Eżatt. Issa, ħafna minn jaqbżu barra da, u ħafna minn jaqbżu. Ħafna, xillum tiġi għal jaw. Eżatt. Maħna għawek, naħnu li jżiet li namlu għawek. Hello Malti, fil-season tijaw namlu il-hello għahna li kun ta' dak iż-żmien, fimt, u irrit namlhom kif suppost. Sanġib issa id-dix, dix li satużaw. U tistgħu taraw. U tibdan taraw li Renato jifforma. Jifforma. Yes. Ġifir vera tifforma bidek mingħajr. L-importanti li titħallazzjaw mal-krema dal-lettina għax tiftaħlek. Tiftaħlek inkella. Sa nerġa' npoġġi t-taħlit hawnhekk, jiena ħalli issa nistgħu nsegwu, Renato qed jerġa' jaħsel idu. Hemm issa irid ħanibda l-mereng mela tagħmel 200 gramma abjad tal-bajt, titfa' 200 gramma zokkor, ittih fuq il-full speed, kif tara li telat, taqbad 200 gramma oħra zokkor ġbir zokkor huwa d-doppju. Ok? U titfa' ftit ftit. Alright. Sa nagħmlu ha Renato? Issa, issa stess. Mela, issa għamilna il-mereng u nibdew nżejnuha. Dik daqshekk, dik l-esta, issa nibdew nżejnuha. Jiġifieri mill-ewwel tibda żejna. Mill-ewwel, mill-ewwel. Mill-ewwel. Kif għadlek l-ewwel li iżjed fiha preparamenti dewmin? Jiġifieri din hija l-festa qabel is-sawm. Daqshekku, mbagħad daqshekk. Issa, taqbad daqxie prinjoli li kollok ma mxal fejn, l-importanti li titfa ma ċedu. Maħ, sa kem jihlu? Ġifi dawn huma il-prinjoli inkaljati li jettaraw, issa. Inkaljom daqxie għabel. Xieġmil, xieġmil. Għana għabdu daqxie lews. Issa għandu lews imqatta. Eħessa, tant, għan għamlu ċikolata fil-microwave. Ġifi terġa titfaħħajek. Sekku. Issa għandna ċikolata l-esta, f'dan il-każ aħna minnija bil-microwave, u tibda titfa' fuqha. Dura kollha. Qegħdin taraw hawnhekk il-prinjolata ta' Renato briffa. Renato, nirringrazzjak talli orejtna kif nagħmlu l-prinjolata tradizzjonali. Min-qalbi, jow. Grazzi. Da xol jgħat għal-qalbi wizi, jina, u? Naf, min-qalbek taħdem. U min-għandi u Renato, nishtiqulkom il-festi it-tajba. Il-festi it-tajba. Ma dawk kolla li huma jżisa likom.